F'konferenza tal-aħbarijiet il-Prim Ministru ħabbar numru ta' miżuri ġodda fis-seħħ sal-11 ta' April fost dawn hemm għeluq ta' ħwienet mhux essenzjali l-iskejjel, sospensjoni ta' attivitajiet sportivi u l-projbizzjoni ta' tiġijiet. F'Kastilja l-Prim Ministru Robert Abela spjega li l-varjant tal-COVID-19 wassal biex żdiedu l-infezzjonijiet tal-COVID-19 f'pajjiżna. Qal il-miżuri huma msejsa fuq tlietanijiet. Irridu nikkontrollaw id-domanda fuq l-isptar biex nibqgħu nagħtu l-aqwa kura lil kull min għandu bżonna, kif dejjem għamilna. Irridu naqsu l-infezzjonijiet biex is-sistema tas-saħħa tibqa' tlaħħaq mad-domanda li jkun hemm fuqha. Irridu nkomplu nżidu ir-rata ta' tilqim li diġà hija l-aqwa fl-Ewropa. Il-Prim Ministru semma kif l-iskejjel u istituzzjonijiet edukattivi se jgħalqu minn nhar it-Tnejn li ġej. Minn nhar it-Tnejn se jingħalqu l-istituzzjonijiet edukattivi u l-Gvern se jkompli jaħdem mal-stakeholders kollha biex għal ftit jiem li fadal qabel il-vaganzi tal-Eid il-lezzjonijiet jingħataw online kif qed isir diġà b'mod tajjeb fl-istituzzjonijiet post-sekondarji u terzjarji. Il-Prim Ministru semma li r-ristoranti fil-lokandi jistgħu jipprovdu bis-servizz ta' ikel fil-kamra tar-residenti. Spjega kif għawdex jista' jmur biss minn għandu residenza fil-Gżira jew għal raġuni essenzjali. Saħaq li fil-pubbliku in-numru ta' gruppi li jinġemgħu flimkien issa niżel għal 4 u appella biex ma jinġemgħux nies fid-djar. Il-Prim Ministru spjega wkoll il-miżuri għall-attivitajiet fosthom dawk reliġjużi. Se jkun sospiż ukoll l-isport organizzat kollu. Se jingħalqu l-gyms u l-pools, se jingħalqu swali ta' ċinema, teatri u l-mużewijiet, se jitwaqfu t-tiġijiet u l-attivitajiet reliġjużi. Funerali jistgħu jsiru skont il-protokolli li diġà hemm fis-seħħ. Il-Prim Ministru Robert Abela spjega wkoll li dawk li se jintlaqtu mill-miżuri l-ġodda wkoll se jikkwalifikaw għal COVID Weight Supplement u din l-għajnuna fil-ħlas tal-pagi se jaħduha b'mod sħiħ. Il-Prim Ministru tenna li l-ħaddiema fuq quddiem tal-ġlieda kontra l-imxija se jsibu lilu u l-Gvern warajhom u appella lin-nies biex f'dan iż-żmien il-koll niġbdu ħabel wieħed. Bħala ċittadini il-koll nistgħu nagħmlu l-parti tagħna billi nieħdu ħsieb xulxin u l-familji tagħna. Il-frontliners se jibqgħu isibu lili u lill-Gvern warajhom billi nieħdu d-deċiżjonijiet kollha li hemm bżonn. Iżda jeħtieġu lilkom ukoll. Konvint li bħala poplu fil-ġimgħat li ġejjin se nkomplu ngħixu l-ispirtu ta' għaqda li rajna u esperjenzajna tul dawn l-aħħar xhur. M'għandix dubju li bekk flimkien se nibqgħu naħdmu biex nelbu din l-isfida.